Kont taf li l-anzjani li żjed li jħossuhom waħedhom fil-għaxijiet, fil-weekends u fil-vaganzi? Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nġbarna fl-imkien illum biex b'mod speċjali niċċelebraw din il-festa ta' Sant Ignazju ta' Loyola. Nsellmu b'mod speċjali lill-Ġiżwiti kollha, Maltin u madwar id-dinja. Nitolbu wkoll għalihom fid-diversi ħidmiet, missjonijiet li wettqu fil-passat, fil-preżent u jibqgħu wettqu tul ħajjithom. Sant Ignazju ta' Loyola li tagħna l-eżerċizzi spiritwali. Sant Ignazju ta' Loyola illi waqqaf il-kumpanija ta' Ġesu. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' dan il-qaddis u b'mod speċjali nitolbu għal Ġiżwiti kollha imma anki għal dawk li ħadu l-formazzjoni mingħand il-Ġiżwiti tul is-snin anki f'dan il-post hawnhekk meta kien seminarju il-Kurja u anki għal dawk il-lajċi kollha li jsegwu l-ispiritwalità injazzjana biex verament ikunu parti mill-kumpanija ta' Ġesu u jarfu l-Ġesu aħjar f'ħajjithom. Għalhekk nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni naħsbu fin-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti bat fil-Knisja tiegħek li Sant Ignazju ta' Loyola biex jaħdem għat-tixrid ta' l-akbar glorja ta' ismek. Għamel li konna l-għajnuna tiegħu u nħabirku bħalu fuq din l-art. Ħalli niksbu miegħu il-premju fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dawk il-jiem, Mosè għamel kollox kif kien ordnalu l-mulej. Fl-ewwel xahar tat-tieni sena, fl-ewwel jum tax-xahar talla tabernaklu. Mosè waqqaf it-tabernaklu, poġġa l-imqatt tiegħu, qiegħed it-twavel, waħħal it-traversi u waqqaf il-pilastri. Firex it-tinda fuq it-tabernaklu u qiegħed lata fuqu kif kien ordna il-mulej lil Mosè. Ħa xhieda miktuba u qiegħda fl-arka. Daħħal il-lasti fl-arka u qiegħed latu fuq l-arka minn fuq. Qiegħed l-arka fit-tinda, dendel il-portiera tal-velu u għatta l-arka tax-xhieda miktuba bħalma l-mulej kien ordna lil Mosè. Imbagħad is-sħaba ksiet it-tinda tal-laqa u l-glorja tal-mulej intliet it-tabernaklu. Mosè ma tisax jidħol fit-tinda tal-laqa għax fuqha kien hemm tistrieħ is-sħaba u l-glorja tal-mulej kienet timla t-tabernaklu. Kull meta sħaba kienet tintrefa minn fuq it-tabernaklu, ulied Iżrael kienu jitilqu minn fejn ikunu. U jekk is-sħaba ma kienetx tintrefa, anqas huma ma kienu jitilqu qabel ma tintrefa binar kien ikun hemm is-sħaba tal-mulej tistrieħ fuq it-tabernaklu. Imma bil-lejl kien ikun hemm in-nar li kienu jaraw ulied Iżrael fil-mixi kollu tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla l-ħaj. Flimkien, kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejta ħdejn l-artali tiegħek, hemm tqiegħed iż-żar tagħha, mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi. Flimkien, kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom jimxu u aktar jissaħħu. Flimkien, kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek, aħjar minn 1000 jum f'post ieħor, aħjar noqgħod fuq l-adba tad-dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinet tal-ħżiena. Flimkien, kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Iftħinna qalbna mulej biex nifhmu il-kliem ta' ibnek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tixbaħ ukoll is-saltna tas-smewwiet li l-xibka mitfuqa l-baħar li fiha jinġabar minn kollox. Meta timtela jtellgħu għax-xatt u joqogħdu bil-qiegħda jiġbru fil-kannestri dak li hu tajjeb u jarmu il-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. L-anġli joħorġu jifirdu l-ħżiena mill-ġusti u jixħduhom fil-ħuġġieġa tan-nar
Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Kollu fimtuh dan? Iva qalulu u qalilhom. Għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxiplu tas-saltna tas-smewwiet jiġbaħ lil wieħed sid li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim. Meta mbagħad Ġesu temm dawn il-parabboli telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-qari li smajna llum ipoġġilna qudiemna din il-preżenza ta' Alla fost il-poplu. Il-preżenza ta' Alla fostna anki sal-ġurnata tal-lum. Smajna mill-ktieb tal-Esodu dan it-tabernaklu illi kien preżenti f'nofs il-poplu li kien jiġbor propju il-liġi ta' Mosè, il-kmandamenti, dak li l-mulejriet mill-poplu tiegħu. U dan kien ikun anki s-sinjal ta' meta għandhom jifqu, ta' meta għandhom jimxu u f'liema direzzjoni għandhom imorru. U allura quddiem din il-preżenza llum xtaqt illi għalina għal-mument nifqu ftit u nippruvaw nimmaġinaw id-dinja kollha. Kemm din il-preżenza ta' Alla hija iktar qawwija llum minn dak iż-żmien. F'kull tabernaklu li hemm f'kull knisja madwar id-dinja. Hemm din il-preżenza ta' Ġesu, il-preżenza ta' Alla. F'kull kappella tas-sagrament li għall-grazzja tal-Alla għandna ħafna minnhom anke f'pajjiżna li tista' tfittex waħda tagħmel 4 passi mixi, tieqaf kwarta quddiem il-mulej u mbagħad tkompli l-mixja tiegħek lejn id-dar jew il-qadi tiegħek tal-ġurnata. Din il-preżenza f'dawn il-kappelli tas-sagrament, mhux biss f'Malta, Għawdex, imma d-dinja kollha. Il-preżenza anki ta' Ġesu f'kull ċelebrazzjoni ewkaristika, f'kull quddiesa. Immaġna l-quddies kollu li qed isir bħalissa madwar id-dinja u kif nispiċċaw aħna dejjem hemm quddies għaddej għax hemm ħinijiet differenti f'pajjiżi differenti. Din il-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija magħna fl-Ewkaristija fil-quddiesa madwar id-dinja kollha. Il-preżenza wkoll ta' kull min jersaq biex jirċievi l-Ġesu fit-tqarbin fl-Ewkaristija. Illi jekk inti mbagħad wara li rċevejt il-Ġesu ġo fik u qed tgħix ħajja tajba, sakemm tagħmel it-tajjeb u tibqa' mal-mulej u tibqa' żomm dik il-preżenza tal-mulej ġo fik wara li inti tirċevih fit-tqarbin, inti tabernaklu ħaj. Inti tabernaklu ħaj fit-toroq. U kull meta ħares lejk u jara x-xhieda tajba tiegħek qed iħares ukoll lejn it-tabernaklu, lejn il-mulej, qed jara fil-mulej xi jrid minnu jew minnha. Meta taqgħadhom flimkien, ma taqblux miegħi li l-preżenza ta' Alla llum hija ħafna iktar qawwija u ħafna iktar preżenti. X'ħasra meta aħna fil-ħajja ta' kuljum din il-preżenza qawwija ninjorawha u nwarbuha. Fit-Testament il-qadim fis-silta li smajna tal-Esodu, il-poplu kien jiġi muri wkoll bis-sħaba, bil-kolonna tan-nar, il-mixi, il-waqfien, il-mulej li jakkumpanja lill-poplu tiegħu. U l-mulej anki lilna jrid jakkumpanjana fit-tluħ u fil-inżul, fit-tajjeb u fil-ħażin, fil nifhmu fil ma nifhmux tal-ħajja tagħna. Imma kemm inħalluh verament imexxina? Kemm inħalluh verament jiggwidana bil-kelma tiegħu fil-ħajja ta' kuljum? U propju dan huwa s-sinifikat li qed joħroġ anki mill-qari tal-kelma tal-lum, din il-preżenza ta' Alla, dan l-akkumpanjament ta' Alla fil-ħajja tagħna u importanti li aħna ma naqtfux għal rasna imma nkunu ħaġa waħda miegħu f'kull ħaġa, f'kull ħsieb u f'kull deċiżjoni. U allura niġi għal kelma discerniment li hija ħafna marbuta
ma dik li għall-ispiritualità anki injazzjana illum qegħdin nagħmlu l-festa ta' Sant Injazju ta' Loyola. Li inti tagħmel discerniment tajjeb ta' Alla x'qed jitlob minnek, ta' bejn it-tajjeb u l-ħażin, ta' meta għandek tieqaf u meta għandek timxi, x'inhuma l-prijoritajiet u x'qed jitlob allura l-mulej minnek fil-ħajja tagħna. Xi kultant aħna dak li l-mulej jkun qed jitlob minna inwarbuh jew nipposponuh. X'inhi dik id-deċiżjoni li l-mulej ilu jitlob minnek xhur sħaħ u għadek metlu xiva, għadek ma wieġibx. Jistgħu jkunu ħafna affarijiet, tista' tkun l-istess sejħa li l-mulej tisejjaħlek għal ħajja reliġjuża jew inkella għal ħajja saċerdotali. Illum anki l-ewwel ġimgħa tax-xahar, Monsignor Arċisqof talabna biex nitolbu b'mod speċjali f'kull ewwel ġimgħa tax-xahar għal aktar vokazzjonijiet biex din il-bxara tajba u din il-kelma tagħha dan il-ġid ikompli jinfirex u jkompli jkun possibbli. Kif twettaq anki b'tant tajjeb sa mill-bidu minn Sant Injazju ta' Loyola u dawk kollha li segwewh, il-fundatur tal-Ġiżwiti. U allura mbagħad niġu għall-Vanġelu nkun kapaċi illi nilqa' lil kulħadd bħal dik ix-xibka li tintefa' fil-baħar, li nilqgħu lill-bnedmin kollha, imma ovvjament dak li huwa tajjeb ngħidulu tajjeb u dak li huwa ħażin ngħidulu ħażin. Li nkunu kapaċi nagħmlu din l-għażla bejn it-tajjeb u bejn il-ħażin kif se jagħmlu l-anġli tal-mulej fl-aħħar fil-ġudizzju biex jażlu l-ġusti minn dawk li mhumiex. Kemm jien verament qed nipprova nagħmel it-tajjeb, forsi dettall żgħir fuq Sant Injazju, illi l-bidu tal-konverżjoni tiegħu kienet mid-deċiżjoni illi jibda jaqra l-ħajja tal-qaddisin. Forsi anki aħna naraw ktieb ta' xi qaddisa, antik jew riċenti, kemm ninteressa ruħi u naqra l-ħajja ta' dik il-qaddis jew ta' dik il-qaddisa. Min dawn il-ħajjiet, Sant Injazju ta' Loyola għamel il-mistoqsija li jien u intom mistednin nagħmlu wkoll. Jekk dawn in-nies għexu din il-ħajja sew, maquda mal-valur insara, maquda mat-talim ta' Sidna Ġesu Kristu, u wettqu ħwejjeġ kbar, għaliex ma nistax jien u intom nagħmlu l-istess ukoll. Din kienet il-mistoqsija li Sant Injazju ta' Loyola għamel meta kien jaqra l-ħajja tal-qaddisin, li mbagħad pass pass waslitu biex jagħmel dak il-ġid kollu. Ejjew għalhekk aħna wkoll nistaqsu lil nfusna jekk aħniex fost it-tajbin jew le. X'inhu t-tajjeb fil-ħajja tagħna? Jekk hux qed nagħżlu t-tajjeb f'ħajjitna u kemm verament qed nippruvaw illi aħna ngħixu bħal dawn il-qaddisin għax aħna imsejħin kollha kemm aħna għall-qdusija. Ejjew ikunu anki bħal dak is-sit li smajna fil-Vanġelu illi meta jsir dixxiplu tas-Saltna ta' Smawiet imbagħad ikun kapaċi bħal dak is-sit li mill-ħażna kollha, jiġifieri mill-esperjenzi kollha ta' ħajjitna li għaddejna sa issa, inkunu kapaċi noħorġu sew il-ġdid u sew il-qadim. Il-ġdid huwa biex inkomplu niġġeddu, biex inkomplu nimxu maż-żminijiet tal-lum u dak li qed jitlob minna il-mulej illum. Mhux dak li talab minna qabel f'ħajjitna jew talab minn għand ħadd ieħor fi żminijiet oħra, il-ġdid li qed jitlob minna Ġesu illum fis-soċjetà fid-dinja tal-lum. U l-qadim huwa t-tradizzjoni r-rabta wkoll ta' dak li huwa tajjeb f'ħajjitna u dak li kien tajjeb anki mill-qaddisin u nies qabilna illi ma nitilfuhx. Anzi, inżommuh. U allura id-dixxiplu tas-Saltna ta' Smawiet illi kapaċi jutilizza daw l-esperjenzi kollha u joħroġ il-ġdid u l-qadim. Mill-ħażna kollha tiegħu mill-esperjenza kollha biex jara fiktar il-mulej xirid minnu fil-ħajja tal-lum. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Sant Injazju, ejjew bħalu nħarsu lejn il-ħajja tal-qaddisin, ejjew bħalu wkoll nagħmlu l-mistoqsija. Jekk għexu tajjeb il-messaġġ tal-Vanġelu dawn in-nies qabilna, għaliex ma nistax inkun jien ukoll bħalhom li ngħix dik il-kelma li l-mulej jixtieq minni. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu.
Ew issa flimkien inresqu t-talbit tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek tħalli jaqgħad nieqsa min-nies qalbina bħal Sant Injazju, iħabirku kontra s-setat tal-ħażen u biex l-isem qaddis tiegħek ikun meqjum u mweġġaħ f'kull imkien fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel il-bnedmin kollha jaslu biex isibu t-triq tas-salvazzjoni li Sant Injazju fisser fil-kitba tiegħu berf ta' mallem, għaqli u tajjeb, ħalli jebda bniedem ma jitbiet mit-triq tal-verità tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żomm ħaj fostna dak l-ispirtu li wassal Sant Injazju jibgħat il-kumpanija li hu waqqaf f'artijiet imbeda jxandru l-bxarat tajba tas-salvazzjoni biex illum ukoll l-isem qaddis tiegħek ikun imsebbaħ fl-art kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ ta' Sant Injazju biex bħalu b'imħabba waħdanija ninataw għall-akbar glorja ta' Alla u hekk inkunu nistgħu nirbħu it-tnassis kollu tal-edewwa ta' ruħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-talb ta' Sant Injazju tal-Loyola għatina mulej li narfu dejjem lilek u l-qawmin tiegħek mill-imwiet biex kif naqsmu miegħu id-dbatijiet fit-tiġrib ta' din id-dinja miegħek ukoll ingawdu lena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikunu joġbuk mulej Alla dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' Sant Injazju tal-Loyola biex nitolbuk tqaddisna fil-verità bis-saħħa ta' dawn il-misteri tas-sema li inti tajtomna bħala għajn ta' kull qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' Sant Injazju tal-Loyola, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġlu l-Qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej,
inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalna Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien ngħidu t-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Offrejnilek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir, brat ta' ħajra għal kull ma int għamilt. Ma' Sant Injazzju tal-Loyola, għatina li dan is-sagrifiċċju jwassalna s-sema fejn infaħru l-kobor tiegħek għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li kell jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, ħlesejna u jaqaf magħna, glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlitsna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-salt Natalla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma nafru il-minuħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha,
speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik li lek inajtu, għaliex aħna turufnati u li teva, li lek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, għafrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, d-daħħannix fit-tġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ummalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina qaddis Alla biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna qaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kull intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe, kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Sant'Ignazio ta' Loyola, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla. Ikun Imbierek Alla. l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Giuseppe arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.